live mana issa jinaqdu Andrew Azzopardi u Malcolm Seikel. Grazzi ħafna li qegħdin mana, Andrew u Malcolm. Ħanibda minnek mill-ewwel, Malcolm. Grazzi ħafna. Malcolm, jidher għalmenu hemm xi rapporti, jidher illi hemm xi nies li erqu u mietu qed jgħidu 12 jekk ir-rapporti huma vera, u oħrajn li allegatament intbagħtu lura l-Libja fejn jistgħu qed jgħidu jistgħu jiġu rrejpjati u torturati. Meta tara ħaġa bħal din, Malcolm? Meta rajta di? Irqadda lejl. Efimni da, ħadd ma jħobbjex illi jmutu n-nies, però għall-ħares noqogħdu ma noqgħdux kull meta jmut xi ħadd, għax da jmutu n-nies kuljum ċirkostanzi differenti, intom torqdu meta xi ħadd joqtol lil xi ħadd. Għax forsi ma jkunx Malti, u jkun qatel xi Malti, ma nismagħhom qatt tgħidu li ma torqdux. Da ma jfissirx li huwa tajjeb, però għalfejn qed tieħu l-immigranti kollha Malta, l-Italja u l-Ewropa. Il-problemi tal-Afrika. Jisolfuhom l-Afrika jridu. Mela issolfihom l-Ewropa u Malta? Jaqas ngħid li hija problema tal-Ewropa. Hija problema tal-Afrika kemm problema ġol Afrika. Aħna ovvjament ma rridux nagħmlu kwerer kif ġieli għamlu l-Ewropej jew dak jien dejjem ikkundannajthom hemm orru jkissru pajjiżi oħra, dak huwa ħażin, imma b'rispett kollu mhux ħanqgħod neħel jien dejjem bħala Malti għax xi ħadd irresponsabbli jitlaq minn pajjiż ieħor bil-baħar u jgħabbu tfal ġodda jes. U ġieli ovvjament iġri xi disgrazzja, issa daw xi provi għandna li mietu ġo Malta daw, għax hekk ikun ir-rieħ jieħdoħ minn pajjiż għal ieħor iżi l-baħar. Voldri deli kollox rridu bil-fors dejjem kontra Malta. Malta minna mhux biżejjed ta' iżejjed u llum anke l-Arċisqof irrikonoxxa li tant kemm ħadna aħna bħala proportion ovvjament għax aħna pajjiż żgħir. U għandek pajjiżi kbar enormi fl-Ewropa. U dejjem iwiedu jwiedu jwiedu ma jieħdu xejn. Da għandna 15-il sena ta' għaddejjin. Dejjem ngħidu ħan nagħmlu diskussjonijiet. Ħan iħu reazzjoni. Waslulna mkienu. Andrew, reazzjoni tiegħek ma taqbilx naturalment. Le mhux ma naqbilx, jiġifieri ma fajt li naqbel ma' Malcolm fis-sens li n-nuqqas ta' responsabilità tal-Ewropa tal-EU ġifieri hija rampanti, ġifieri issa irdu naraw ftit għaliex qed jiġri dan, pereżempju, kemm qed inkunu forceful aħna kemm qed jgħiduna bis-serjetà l-Unjoni Ewropea, l-MPs tagħna, il-Kummissarji tagħna, il-politiċi tagħna. Ġifieri hemmhekk nista' nifhem li hemm nuqqas kbir politiku, però li nitkellmu fuq in-nies qisu intilef dingi mingħajr nies qisu intilef oġġett, qisu kemm u hija dan għax ħareġ mill-libħra tagħna. Qisu qed ma nitkellmu fuq xejn turi proprju id-differenza bejn dak li naħseb jien u dak li qed jaħseb Malcolm. Malcolm għandu din il-bżonn, il-diffikultà li jaċċetta l-fatt li n-nies jitilqu minn postijiet fejn hemm raġuni għalfejn qed jitilqu, dan mhux qed jiġu vaganza u jafa din hu għax huwa bniedem intelligenti, ġifieri jitilqu minn postijiet fejn hemm diffikultà, jivvjaġġaw għal żmien twil. Il-Libja kif smajna f'Kaled imma nafu, mhux għax qalina Kaled imma nafu li l-Libja hija stat huwa post fejn hemm periklu kbir anke l-Unjoni Ewropea ħarġet statements fuq dan. U allura naturalment iridu jitilqu, iridu jaħarbu. U din id-disperazzjoni li taħrab hija tant kbira li jien tista' tintilef nofsa baħar. Iġifieri inti tista' taqa' minn dajsa u tere. Iġifieri jiena qogħdu attenti hawnhekk kif qed nitkellmu, ma sorry m'għaliex inkun patronizzanti, ma ġifieri qed ngħidha lil nnifsi. Hemm irriflettu x'qed ngħidu. Jien hekk noħroġ 50 jarda nhom minn max-xatt u nara dak il-baħar oskurtati u kolli werwirni. Aħseb wara li nqiegħed fuq ċatra, fuq dingi, fuq biċċa dajsa, ma nis li ma nafx, ma kaptan li probabbli naqsu espert fid-dajjes u ma probabbli qatt ma saq dajjes, bil-kemm jaf jaqra l-boxla. U jiena bid-disperament għax l-ebda raġuni oħra minn se tgħidli li għalfejn qed nitlaq. Imma Andrew, ma tirrikonoxxi li qed diġà naċċettaw ħafna migranti, ħafna diġà qed jitlu. Ħanu rik din il-klieb tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Avarez Bartolov disset din il-ġimgħa u qed jispjega ċari li aħna ma nifilħux aktar. Ħanu rilek u reazzjoni tiegħek wara. Aħna ċ-ċentri tagħna huma mimlijin, ma nifilħux nieħdu iżjed. Aħna dis-sena diġà daħlu 1300.
il-proporzjon ta' 1300 ma' popolazzjoni u daqsa Malta jfisser li f'pajjiżi oħra kieku daħlu 100,000. Kif tista' illum tkellimt mal-Vatikan? Tkellimt ma' Kummissarju tal-Unjoni Ewropea? Tkellimt ma' uffiċjali għolin ħafna tal-ġus ma' huda responsabbli mis-sitwazzjoni fil-Libja? Kulħadd jagħtina raġun. Kulħadd bil-klim biss imma? Bil-klim biss, għax imbagħad iħalluna waħedna. Kulħadd jagħtina raġun, kulħadd jgħidilna veru, għandkom raġun, għandkom raġun. Mela dawn daħlu 66. Sitta minnhom biss qalulna lill-Portugal lest jieħu. Għandna 449 kollhom weda li se joħduhom pajjiżi oħra. Il-weda jtuha, jiena smajt illum Dr. Adrian D'Elia li qal li għamel telefonata lill-Kummissarju Ylva Johansson, jiena nafa għax dik kienet Ministru tax-Xogħol Żvediża u kellimt anke fuq din il-problema, x'għaltu Ylva Johansson? Iva naqblu magħkom ta'. Dawk li għandhom dak li m'għandhomx dritt għall-ażil batuhom lura. Però dawk li għandhom dritt għall-ażil joħduhom pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Fejn qed joħduhom dawn il-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea? Ħallewna waħedna. Emmin u rrid ngħid jien nirringrazzja lil ċerti pajjiżi ħanajdlek bħal Ġermanja, bħal Franza, bħal Lussemburgu, bħal Portugal, dawk kienuna. Illum għalulna ma sentukom iżjed, mos ma nistax nieħdu iżjed. Portugal għalina ħadulkom sitta, il-Ġermanja se tieħu tfal mill-Greċja, il-Lussemburgu se jieħu tfal mill-Greċja u l-Irlanda se tieħu tfal mill-Greċja. Allura ma nistgħux nieħdu minnhom. Andrew, qed jgħidlek minn li kif kont il-Ministru x'kont tagħmel? Ma nafx qed issemmi nisama' li dil-klieb għaliex l-ewwel ħaġa għaliex jiena mhux qed ngħid anzi l-ewwel ħaġa li għad Mark illi l-aspett politiku aħna tħallejna weħedna, ġifieri fuq di ma nafx għalfejn hemm dil-problema. Però ngħidha kif inhu wkoll qed issejjing something ukoll fuq il-klassi politika tagħna, jekk aħna tħallna fl-Ewropa biex inkunu madwar l-istess mejda, biex inkunu pajjiż żgħir imma saffrattant għandna vuċi daqs il-pajjiżi kbar u mhux qed jieħduna bis-serjetà. Mela jew qed tgħid ċaġa fuq il-klassi politika tagħna, jew qed tgħid ċaġa fuq l-EU u l-istrutturi tal-EU, jew qed tgħid ċaġa fuq it-tnejn. Imma dak ma jiġġustifikax illi nħallu bniedem f'nofs ta' baħar. Irġiet dak li tfisser illi ma nsalvawx. Użgur li għanna nsalvaw in-nies, użgur li għanna nagħtu il-komfort tan-nies li jinsabu f'periklu. Użgur ukoll li għanna nkunu iktar forceful ma dawk li suppost huma sewwa il-partners tagħna. Kont se ngħidlek, ġifieri huma partners xejn, jsibgħu xi pajjiż jagħmlu xejn, ma jsibgħu xejn. Illi dawn telquna weħedna, imma dik tgħid ċaġa fuq il-klassi politika tagħna. U mhux qed ngħid disprezz ta' ġifiri, mux qed jieħduna bis-serjetà, qed jitrattawna. Melkim, ġifiri, issalvhom dejjem, issalvhom dejjem, Andrew. Issalvhom dejjem, jekk qed jieru, qed nistaqsik, jekk qed jieru. Ġifiri, mistoqsija retorika tagħmilha wieħed. Ġifiri, niftakru dak jitfajjel għal Ankurdi ma nafx fil-fejn u 5 snin ilu kemm kien ilu. Ġifiri, hemm xi ħadd għax jiena jien jaqbad niddaħ kultant f'dit traċedja u xek. Ġifieri issa il-Partit Nazzjonalista, per eżempju, qal aħna ser inkunu qed insalvaw lin-nisa u t-tfal. Tajjeb, bħat-taltien ikda, in-nisa u t-tfal, l-irġiel inħalluhom fuq dajsa, insalvaw kull min għandu bżonn. Eventualment Karm Sud Bonniċi qal li anke l-irġiel jiġu salvati. Imma ma ninsewx illi l-Partit Nazzjonalista qal ukoll li kienet jaqbel mal-Partit Laburista fi żmien il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien hemm dak l-standoff li għamlu xi sitt tiem fuq il-baħar in-nies. U hemmhekk Dr. Adrian D'Elia qabel li jibqgħu fuq il-baħar, jiġifieri il-klassi politika u għalhekk hawn dak gerfix Mark. Għalhekk hawn il-preokkupazzjoni, għalhekk in-nies jitgerfxu mhux għax ir-razzisti, hemm razzisti ta'. Mhux se ngħid li Malkiem huwa wieħed minnhom ħalli ma jħux għalih, imma hemm razzisti, imma mhux għax hemm razzisti, hemm il-biża' u hemm it-gerfix. U m'hemmx leadership, m'hemmx leadership morali u dik tikkawża tfixkil fin-nies. Ok, ħammar u laqfa qasira, meta niġi lura ħankomplu b'din id-diskussjoni nixtieqkom tibqgħu hemmhekk, però ftit minuti, però meta niġi lura ħanistaqsik mill-ewwel Malkiem, jiġifieri dawn inti qed tgħidu isma' hekk hemm bżonn nibagħthom lura l-Libja m'hemmx tagħmel. Bla dubju. Taf, niġu lura u nixtieq nistaqsik fuq din.